Chris Marlin huwa raġel ta' 50 sena minn Ta Xbiex li tilef ħajtu traġikament f'inċident bil-mutur f'ħal Tarxien. L-inċident seħ mat-tokki ta' nofsillejl, meta raġel x'aktarx tilef il-kontroll tal-mutur ta' tip Kawasaki li kien qed isuq fid-direzzjoni minn Marsa lejn ħal Tarxien u ħabat mar-roundabout magħrufa tax-Xintill. Fis-qarrija tal-pulizija ntqal li ma li daħal ir-rapport issejjaħ tim mediku biex jassisti lill-vittma, iżda sfortunatament miet mad-daqqa u t-tobba ċertifikaw mejjed fuq il-post. Kif bdiet tidwi l-aħbar tal-inċident fatali l-ħadd filgħodu, dawk l-aktar qrib Marlin dlong bdew ħallu messaġġi ta' soba fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Ħbieb, kollegi u ġirien, il-koll xukjati bl-aħbar, kitbulu kemm kien bniedem li jġib bissima fuq fom kulħadd. Ħabiba tiegħu kitbitlu li bħalma f'ħajtu kien ħallija bla kliem bl-azzjonijiet twajba li kien jagħmel, issa ħallija bla kliem għax ħalla din id-dinja. Nies li kienu jafuh qalu ma' One News li l-mutur li temm ħajjet il-missier ta' żagħżugħ ta' 17-il sena u għall-istess mutur li bih tilef ħajtu Adrian Borġ ta' 32 sena 10 snin ilu, f'jum li wkoll inserta kien il-ħadd. L-inċident kien seħħ fit-tela ta' bejn Burmarrat u l-Mosta f'Marzu tal-2007. Intant dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali u l-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet. Rapporti fil-medja lokali qalu li l-investigazzjoni ħadet żvolta meta żagħżugħ ta' 19-il sena minn ħal-Qormi informa lill-pulizija li dan lejl meta kien wieqaf fuq dwal ta' traffiku ħdejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata kien hemm mutur li ħabat fil-ġenb tal-karozza tiegħu. Skont il-ġuvni wara li raw il-ħsarat flimkien ftehmu li jagħmlu rapport lill-pulizija u filwaqt li Chris Marlin kompla fi triqtu lejn Vjan Santa Luċija u għamar l-asta ta' ħal-Qormi rapport tal-inċident. Ir-rapport kompla jgħid li l-pulizija qed tivverifika l-verżjoni tal-fatti permezz ta' kameras tas-sigurtà.